Kollox lest sabiex fl-aħħar ħadd ta' qabel l-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu, il-Partit Laburista jtella l-akbar attività f'din il-kampanja elettorali. L-attività se tibda fit-3 ta' wara nofsinhar fl-MFCC ta' Qali u l-qofol jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej Laburista Robert Abela. F'kumment ma' One News il-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Tart stiednet lil kulħadd sabiex jattendi għar-Rally Team Malta. Dan huwa l-aħħar ħadd pratikament tal-kampanja elettorali. Ir-Rally Team Malta ser isseħħ fl-MFCC ta' Qali. Dan huwa l-akbar venue li sa issa użajna f'din il-kampanja elettorali u għalhekk l-istedina hija l-eluf sabiex jiġu naqdu flimkien f'dan l-avveniment li ser ikun one of a kind, ser ikun l-isbaħ attività li seħet politika sissa f'din il-kampanja elettorali, spettaklu kbir b'artisti lokali, l-aqwa talent Malti, imma ovvjament il-krux ta' kollox il-climax ta' din l-attività tintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela. F'Rally Team Malta li se jkun organizzat b'responsabilità se jittella spettaklu bil-kunċert Together in Concert. Il-Kumitati Lokali tal-Partit Laburista se jkunu qed jorganizzaw trasport minn kull lokalità u daw kollha li jridu jattendu għar-rally jeħtieġ li jirriservaw post u jistgħu jagħmlu dan fuq is-sit partitlaburista.org jew iċemplu fuq 20 90 1751.